L-Assoċjazzjoni Maltija għal Lukandi u Ristoranti l-MHRA faħret il-qafas ta' miżuri u regoli li tħabbru mill-Gvern għal postijiet ta' akkomodazzjoni, anke għax dawn jindikaw prinċipji li l-industrija ilha tisħaq dwarhom favur mudell turistiku sostenibbli u tal-ogħla kwalità. Fi stqarrija l li tħabbru l-miżuri mid-Deputat Prim Ministru Ian Burch u l-Awtorità għat-Turiżmu l-MTA, l-MHRA qalet li dan kien pass deċiżiv, kuraġġuż u f'waqtu mill-Gvern għax jibgħat messaġġ ċar ta' fiduċja fl-operaturi u investituri li kontinwament jimbuttaw favur il-kwalità fis-settur. Fl-istess ħin tenniet li d-deċiżjoni timmarka qabża importanti fl-istrateġija nazzjonali b'miri fuq perjodu twil u bi prioritajiet għall-akkomodazzjonijiet u provvisti turistiċi tal-ogħla kwalità. Fost il-miżuri mħabbrin hemm li sidin ta' proprjetajiet mikrijin għal żmien qasir iridu jindikaw b'mod ċar il-liċenzja u d-dettalji ta' kuntatt disponibbli 24 siegħa kuljum, waqt li wkoll iridu jwettqu pjan adekwat ta' ġbir u maniġġjar tal-iskart fost oħrajn. L-assoċjazzjoni tenniet li l-infurzar issa u kritiku inkluż biex sidin ta' proprjetajiet għal skop turistiku jinżammu kompletament kontabbli bħal kun negozju ieħor kummerċjali, b'obbligu lejn l-istat u l-komunità kif indikat ukoll fi studju mid Deloitte. Wkoll żiedet li azzjoni ulterjuri meħtieġa fis-settur tar-ristoranti, barijiet u klabs biex ikun komplut dan il-qafas regolamentari. Waqt li enfasizzat li s-suċċess ta' tali deċiżjonijiet jiddependu mill-allineament ta' kull stakeholder fl-industrija, l-MHRA tenniet li se tibqa' impenjata li taħdem mal-Gvern u l-MTA biex isseħħ din it-tranzizzjoni.